Merħba, jiena Sara. Illum ser naqralkom l-istrajk tal-ħut, maqlub għal Malti minn Matthew Sherry. Is-sinjura bil-malja tal-awm mimduda bla ħeġġa fix-xemx kienet qed tqalleb bil-mod il-gazzetta tagħha. Kienet qed titpaxxa bir-ramel qartab imiss mal-ġilda u bis-siffa friska li kienet qed tagħtiha sensazzjoni ħlejju ta' għena. Neħħiet ħarsitha minn fuq il-gazzetta biex twiddeb lil bina ċkejken. Mhux hawn Andrea, mur fil-baħar. Malli l-baħar sema dal-kliem għamel mossa ta' korla. Kien imdorri b'sitwazzjonijiet fermar, rimi ta' dranaġġ, skart industrijali, irqajja daqsiex ta' żjud iġeluk taqla, xi nieħdejhom naqra pipi ta' tifel. ċuċata, naturalment. Iżda ċ-ċirkostanzi għal raġunijiet ta' dinjità professjonali u l-prestazzjoni ta' rispett, jekk xejn minħabba l-età, flimkien ma' serje sħiħa ta' abbużi miġmuwa matul is-snin, waslu biex dik in-naqra pipi issir instapportabbli. Daqshekk wasal iż-żmien li naqtawha, saħaq il-baħar. Tant tbaqbaq li ħoloq mewġa kbira li laqtet lis-sinjura medija taqra l-gazzetta. Naturalment, b'mod għal kollox involontarju, ma jistax jonqos. Madankollu kien ħaqqa, hekk darb'oħra titgħallem jekk xejn għall-kirjanza. Istra, u kien lissen kliemu b'vuċi tant għolja li semgħu kulħadd. Il-baħar iddeċieda li kienet tferret l-aħħar qatra pipi li fawret il-ġarra. Daqshekk, esklama fleqqel ta' kriżi t'identità li qabditu. Jien il-baħar, sors ta' ispirazzjoni għal tant poeti, protagonist essenzjali ta' 1000 avventura, spettatur immortali ta' ġrajiet il-bniedem. Jew issa f'daqqa waħda sirt il-latrina tagħkom. Inkorlat immens u sejjaħ laqa għal kull min kien joqgħod għandu. Daqsxejn ta' attenzjoni jekk jogħġobkom. Oqgħodu kwieti, il-kwistjoni serja. Titkellmux bejnietkom, toqgħodux tgedddu bejnietkom. Imbagħad jgħidu li l-ħut mutu, kemm hemm affarijiet li l-bniedem ma jifhmux. Fl-aħħar waqa' skiet. Għandi aħbar importantissima x'ngħidilkom. Għajjad b'vuċi għolja lil ħut li nġabar bil-gżuż. Iftħu sew il-garġi. Narrafkom li millum se nibdew strajk għal żmien indefinit. Wasal iż-żmien li jispiċċaw dal-keded b'dannu għalina, it-trattament arroganti u l-imġiba ħażina, nitolbu r-rispett. Il-proposta intlaqat b'mod unanimu. Tassew, xbajna nieħdu l-mart l-aktar muqżi stort tan-nies? Arawni kif spiċċajt jiena bil-ġilda mimlija qxur. Spikkat vuċi tgerger qalb il-geġwiġija, imma ħadd ma derja tikasa. Il-kurrazza ma' kakka ġieta idea ġenjali. Ħabtet bimneħira ma' wiċċ il-mejda biex treġġa lura l-kalma. Sinjuri, daqsxejn silenzju jekk joġobkom. Anke jien għandi proposta x'nagħmel. Għax ma napprofittawx ruħna mill-istrajk biex nieħdu btala mistħoqqa ta' bil-ħaq. Segwiet wafqa ta' riflessjoni. Imbagħad il-koll flimkien urew biċ-ċar il-kunsens tagħhom bit-taħbit qawwi tal-pinni. Anke l-baħar ħabbat il-mewġ mal-iskollijiet b'sinjal ta' approvazzjoni. Bix-xieraq ili s-sekli naħdem bla wafqin, inġor dajes, vapuri u wiċċfna ta' kull tip. Għandi dari maqsum. Millum anki aħna se mmorru fuq btala. Fejn naqbdu mmorru? Saqsa l-pixxi spat. Il-baħar wieġeb it-ton mingħajr ma ħasibha darbtejn. Is-soltu tiegħek int, ċanfritu l-kurrazza u fajritlu daqqa qawwija sew fuq rasu. Ovvjament, immorru fuq il-muntanja. Taħseb li sejjer nixxielu l-baħar imur fuq il-muntanja?
Jien se nkompli naqra tax qabadni kurżità.